Il-familji Maltin u Għawċin għadhom mingħajr risposta dwar meta u saħansitra jekk il-miet ta' miljuni tal-euro li l-Gvern tal-Vital Stuart permezz ta' deal kundannat mill-qorti bħala fraudolenti u se jingħataw lura lill-poplu. Filwaqt li fl-aħħar ġimagħtejn il-Prim Ministru Robert Abela baqa' ma refax li x'kien responsabilità ta' dan l-iskandlu u inqas identifika min huwa responsabbli politikament għal dan il-frodi, Abela issa qed jaħrab milli jwieġeb b'mod ċar u tont meta dawn il-miljuni tal-euro se jiġu ritornati. It-tnejn fil-għaxija Net News staqsa għalfejn ma bedix bil-proċeduri biex dawn il-flus jiġu ritornati, Abela jażel li jistaħba wara żmien tal-appell. Kif għadek ma ftaħx il-kawża kontra Stewart sabiex il-poplu jingħata flus lura? Il-kawża kwistjoni kif taf għadha m'għaddietx inġudikat għaliex għadu għaddej it-terminu tal-appell, ġala darba is-sentenza tgħaddi inġudikat u allura tiġi definittiva, il-Gvern se jkun qed jieħu il-passi kollha li huma permessi mill-liġi sabiex jiġi kawtelat u protett l-interess nazzjonali. Qed teħbew wara l-appell possibbli l-poplu ma ħaqux aħjar. Qed inkun fatwali di mhix kwistjoni li wieħed jitbissem dwar hija qed inkun fatwali miegħek u realistiku wkoll. Għalfejn qed tibqgħu tirreżistu li tagħtu l-flus lura lill-poplu. Weġibtek diġà. Stqarrija deskritta minn bosta bħala waħda ironika kif il-Gvern tal-Labor fl-aħħar 8 snin kellu diversi opportunitajiet illi jippermettulu bil-liġi sabiex jipproteġi l-interess nazzjonali. Naf il-waqt li anke Bela nnifsu seta' reaġixxa u għamel xi ħaġa, inkluż meta hu kien konsulent tal-kabinett immexxi mill-predeċessur tiegħu Joseph Muscat. Iżda minflok il-Gvern tal-Labor immexxi minn Muscat kif ukoll Robert Abela ħażel illi ħares interessi illi għal xi raġuni lanqas il-qorti ma setet tispjega u b'kollox f'dan id-deal tajru madwar 390 miljun euro mit-taxxi tal-poplu. Aktar kmieni, Net News staqsa lil numru ta' ministri u membri parlamentari laburisti dwar din il-kwistjoni fost l-oħrajn lill-Ministru Owen Bonnici fejn staqsejnieh dwar il-fatt illi l-ex-Prim Ministru kien xeħet ir-responsabilità kollettiva ta' dan kollu fuq il-kabinett tiegħu li Bonnici nnifsu kien membru tiegħu. Jiena kont membru fil-kabinett. Kont mill-bidu imma kont taf bih il-kuntratt. Kont membru u għadni membru tal-kabinett. Ma kontx parti fil-kuntratt, sintendi. Imma dejjem fis-sens appoġġjajtu qatt ma komplejtu tagħtu l-flus il-Vital Stuart. Fuq din ix diġà weġib lil Net News u l-Prim Ministru tkellem diversi drabi. Imma kif se jingħataw lura l-flus, il-Prim Ministru ma qal xejn fuq dan. Għamel diskors ta' Il-Prim Ministru tkellem diversi drabi dwar dan is-suġġett u naħseb tkellem tajjeb ħafna. Intant il-pija tal-membri tal-kabinett u diversi deputati tal-Grupp Parlamentari Laburista baqgħu ifarfru billi jġorru responsabilità dwar dan id-deal skandaluż. min se jerfa' responsabilità dwar il-frodi li saru fid-deal tal-Vitals? Fuq dan dak li qed jingħad, il-Prim Ministru tkellem fisem il-grupp parlamentari kollu. Il-Prim Ministru ma qal xejn, ma qalx minn ħajġor ir-responsabilità. Qed ngħidlek illi il-Gvern qiegħed jistenna sentenza definitiva biex ma tispjega kif ħajaħdem. Se tagħmlu biex jingħataw il-flus lill-poplu li ngħataw lill-Vitals? Nispjegalek, nistennew sentenza definitiva ma timx hemmhekk, okej? Min se jerfa' r-responsabilità għall frodi li saru fid-deal tal-Vitals? Naħseb il-kummenti li kellna nagħmlu minnihom meta kien hawn id-dibattitu fil-Parlament il-ġimgħa l-oħra. Min se jġor ir-responsabilità għall frodi li saru fid-deal tal-Vitals? Ejja nimxu l-qoddim Prim Ministru ġak in charge dwar da kollu. Prim Ministru ma qal xejn. Servizz tas-saħħa ser ikompli jingħataw. Prim Ministru kien ċer ma tixejx nisma' dak qalu grazzi. Min se jġor ir-responsabilità għall frodi li saru fid-deal tal-Vitals? Għandi il-pekjusu qiegħed tard. Sa issa, Robert Abela għadu ma qal assolutament xejn konkret u ħadd ma jaf kif il-poplu se jieħu flusu lura.